Jannar 2011. Il-prezz ta' kull barmil żejt dik is-sena kien id-doppju ta' dak li nsibu llum. F'sena sħiħa, il-prezz internazzjonali taż-żejt bħala medja kien ta' $100 l-barmil. Dakinhar, il-prezz tal-fuel f'pajjiżna kien ta' €1.31 l-unleaded, id-diesel kien €1.21 u l-istess prezz kien ukoll il-petrolju. Dakinhar, fl-14 ta' Jannar ta' 6 snin ilu, Joseph Muscat kien niżżel in-nies fit-toroq jipprotestaw kontra il-prezzijiet tal-fuel. 6 snin wara, Jannar 2017, il-prezz għal kull barmil żejt jinsab fil-livell ta' $53 l-barmil u l-prezzijiet tal-fuel qegħdin fl-istess ilma ta' 6 snin ilu. Tant li mill-erba' il-prezzijiet olew b'4 ċenteżmi għal €1.31 kull litru petrol u €18 kull litru diesel. Il-prezz tal-e-power sar €1.46 kull litru u tal-petrolju hu ta' €18 kull litru. Dawn il-prezzijiet jikkuntrastaw sew mal-wegħda tal-Prim Ministru Joseph Muscat li kien saħaq li mhux se jkun hemm żieda fil-prezzijiet tal-fuel għaliex skontu f'dan is-settur qed iħaddam politika ta' stabbiltà.